Jien ninsab tajjeb ħafna, inħossni ferħan qisni welli t-tarbija. Ek għalilna d-deputat Ivan Bartolo li bħalissa jinsab fl-isptar Mater Dei biex jirkupra wara li jagħmel operazzjoni biex jagħti kilwa lil persuna li ma jafx. F'intervista li ser tixxandar fil-programm Nafek x'imkien nhar it-tnejn fid-9 ta' filgħaxija fuq Net Television, Ivan Bartolo tkellem dwar din l-esperjenza li qed jgħaddi minnha. Sostna li l-isbaħ mument li għex sissa kien wara li ħareġ mill-operazzjoni. Għal-isbaħ moment huwa meta inti tqum mill-operazzjoni. Ma għalulix pereżempju kif kien, għallu li isma' l-kilwa qiegħda taħdem u ġabdet funzjona u ġabdew bdejna mixin. Jiri dik hija moment fejn tgħid il-Marija tħoss naħseb l-om li kellha tarbija tħoss din l-istess sensazzjoni, dak li hekk ħassejt jien. Jiri li tajt ħajja il-persuna li kienet pallida. Ivan Bartolo qalilna li fil-lejl ta' qabel l-operazzjoni u l-persuna li rċevit il-kilwa żagħżugħ ta' 31 sena kienu fl-istess kamra. Jirrakkonta li żagħżugħ kellu biża' kbira. Qabel l-operazzjoni kien qed jibża' ħafna, jien kont qed nibża' naħseb iktar minnu imma ma rejtux. Qedlu wejja qedlu speċi qed nibża' kien ippanikjat. Qedlu inti ħatgħix mill-ġdid ta'. Ivan qalilna li wkoll kellu biża' kbira, saħansitra minn labra. Jiena testijiet tad-demm u dal-ħafna affarijiet iwerruni. Kieku hawnhekk hawn tarrin il-joniet u jispjegawlek pereżempju biex nieħu d-demm x'kont nagħmlilhom. Jiġifieri nibża' ħafna. Kienu jgħidu pereżempju li qatt ma raw lil xi ħadd b'dal-biżgħat, jiġifieri biex jieħdu d-demm prattikament. Ivan Bartolo qalilna li issa li fortunatament għaddiet l-operazzjoni u rnexxiet u qed jirkupra tajjeb ħafna.